Il-President Mary Louise Colero Preca qalet li l-ftuħ ta' konsulat Malti fl-Alġerija il-ħatra riċenti ta' Filo Meli bħala ambaxxatur mhux residenti ta' Malta l-Alġerija, kif ukoll it-twaqqif mill-ġdid tal-Kummissjoni Parlamentari bejn iż-żewġ pajjiżi wara nuqqas ta' 28 sena mistennija jgħinu fit-tisjieħ tar-relazzjonijiet politiċi u diplomatiċi bejn l-ikbar pajjiż fl-Afrika u l-iżgħar stat membru fl-Unjoni Ewropea. Fine, thank you. So pleased to see you. Flaqat mal-Speaker tal-Assembleja Nazzjonali Mohammed Larbi Ould Khelifa, mal-Prim Ministru Abdel Malek Selal u mal-President Abdelaziz Bouteflika, il-President Colero Preca saħqet fuq ir-rieda ta' Malta li tajn lill-Alġerija fil-proċess ta' bidla radikali tal-ekonomija tagħha li għadha msejsa fuq iż-żejt u l-istat. Waqt laqgħa tal-Prim Ministru, il-Prim Ministru semma anke il-minjieri tal-fosfru, il-minjieri tal-ħadid u anke minjieri tad-deheb, fejn ukoll qed jara li jista' jkun hemm esplorazzjoni ta' ideat li jista' jkun hemm żvilupp fuqhom ukoll bejn l-Alġerija u Malta. Jiġifieri nista' ngħid li m'hemmx limitu għal mod kif l-Alġerin qed iħarsu lejn pajjiżna u għal mod tal-opportunitajiet li nistgħu niżviluppaw bejnietna għal ġid tal-popli tagħna ta' pajjiżna ma wkoll tar-reġjun tagħna. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella għall iżjara tal-Prim Ministru f'Novembru u issa tal-President saħħu il-fiduċja u l-interess taż-żewġ pajjiżi li jikkoperaw aktar mill-qrib. Aħna ċara u tondi din ngħidulhom milli hemm ħafna kapaċità ta' negozju li tista' tiġi lejn l-Alġerija, speċjalment meta wieħed iqis x'ġara ġewwa l-Libja. Mhux li ngħidulhom din hija alternattiva għax allura dak mhux kompliment, però ngħidulhom li hemm id-disponibilità u hemm anki l-kapaċità finanzjarja ta' ħafna nies tan-negozju li huma interessati li f'dan qasam jaraw fejn jistgħu jesploraw. Il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona qal li konxu mill-opportunitajiet kummerċjali li jeżistu, il-Gvern Malti se jara kif jiffaċilita l-kuntatti u possibilment l-investiment bejn l-imprendituri Maltin u dawk Alġerini li fl-aħħar mill-aħħar irridu jagħmlu l-kummerċ bejniethom. Illum il-qudiem issa rridu nollu naqra aktar il-viżibilità li għandha l-Alġerija, nimmassimizzaw il-potenzjal kbir li għandu dan il-pajjiż. Għandna delegazzjoni kummerċjali magħna illi bħalissa għaddejjin b'taħdidiet bilaterali mal-counterparts tagħhom. Il-Ministru Cardona qal li l-Gvern jinsab determinat li jiffaċilita l-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi billi fost oħrajn jintlaħaq qbil fuq il-ftehim għal ħelsien mit-taxxa doppja.